Meta t-xxipli saqsew il-Ġesu fejn toqgħod għalilhom ejjew taraw. U intom ġejtu sabiex taraw kif tistgħu tiksbu din il-ħbiberija suprema aħna l-ħlejjaq mal-ħallieq tagħna. U ħanassumi peress li kollha kemm aħna kważi Maltin u allura għandna ċertu tagħlim minn ġkunitna li aħna nemmnu li Alla jeżisti. Alla Trinità jeżisti. Kieku qed nitkellem ma' nies oħra forsi jkolli bżonn nurihom u nitkellem magħhom dwar l-esistenza tagħha. Ma aħna din noħduha for granted. Alla jeżisti, Alla li huwa l-kreatur ta' kollox, infatti anke Einstein, il-famuż xjentist jgħid minn tilef il-kapaċità li jistaġeb. U jibqa' bħalqu miftuħ quddiem il-kobor tal-ħolqien qisu wieħed mejjed. Għajnejh diġà huma magħluqin. Hija xi ħaġa ovvja għalina li Alla jeżisti il għaliex meta nħarsu madwarna meta nħares lejn nifsi. Jien għandi l-firma ta' Alla fuq intu wkoll. Aħna magħmulin fi xbija ta' Alla. U allura immorru fejn mmorru ma nistgħux naħarbu mill-preżenza ta' Alla illa għaliex aħna kapolavuri tiegħu. Kapolavuri però illi imħassra. Ġejna fid-dinja imħassrin Alla ħlaq il-bniedem tajjeb però l-bniedem waqa' il-ħajja umana tagħna bħal kull ħajja oħra tal-annimali jew tal-anġli jew ma x'inhuma kull ħajja issib l-oriġini l-bidu tagħha f'Alla il-ħaj. Alla li jeżisti minnu nnifsu. Ma ġejniex b'kombinazzjoni huwa Alla li jagħmel il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu. Din hija testimonjanza tal-Iskrittura. Il-probabilità li l-ħajja oriġinat b'kombinazzjoni nistgħu nqabbluha l-probabilità illi kien hemm splużjoni ġo stamperija u ħareġ is-sett tal-Enċiklopedija Britannika minn hemmhekk kombinazzjoni. Ma tagħmel sens. L-ordni u l-fatt li aħna tant komplessi, il-ġisem uman huwa tant kompless u tant komplikat juri illi aħna il-ħidma ta' xi ħadd wisq ola u wisq aktar intelligenti minna. Dan huwa propjament Alla l-imbierek. Però jekk Alla ta' bilħaq jeżisti, x'tip ta' Alla hu? X'tip ta' Alla hu? Għaliex ovvjament anke meta nitkellmu ħadd ieħor kulħadd għandu l-idea tiegħu dwar Alla. Però din it-tweġiba li ħantikom jiena hija maħuda mill-Iskrittura mqazza. Ikollok tiffamiljarizza ruħek ma' xi tajt il-Bibbja dwar Alla. Tajjeb? Fil-qosor ħafna naraw li Alla huwa spiritu u allura ma jidirx. Huwa spiritu fih u minnu nnifsu infinit, ġif ma nistgħux inkejluh. Infinit fil-glorja, fil-barka u fil-perfezzjoni tiegħu. Ġifieri kwalunkwe ħaġa li Alla għandu, jekk Alla huwa għaref, huwa infinitament għaref. Huwa suffiċenti fih innifsu, u ċoe bil-Malti pur m'għandu bżonn lil ħadd u lil xejn. Huwa etern, jiġifieri m'għandux bidu, għalkemm ta' bidu lill-univers. Alla ma jinbidilx, Alla wkoll huwa inkomprensibbli ma nistgħux nifhmu kompletament lill-Alla. Aħna naraw it-trufijiet tal-emejjel tiegħu, ma il-vastezza tal-ħsibijiet tiegħu ma nistgħux nifhmuha. Ma nistgħux nifhmu pereżempju kif Alla huwa wieħed però huwa wkoll tliet persuni, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Alla wkoll jinsab kullimkien, Alla jista' kollox, jaf kollox, u l-aktar għaref, l-aktar qaddis, l-aktar ġust, l-iżjed ħanin u mimli grazzja jistabar fit-tul u kotran fit-tjieba u fil-verità. Din it-tweġiba ħatta minn katekiżmu famuż illi ħareġ mal-400 sanilu il-katekiżmu twil ta' Westminster. Illi jiġbor fil-qosor min hu Alla. Dwar dan it-tip ta' Alla, Alla ħaj u veru, il-ħallieq tas-sema u l-ard illi qegħdin nitkellmu u qegħdin nippruvaw nwieġbu mistoqsija kif nista' jiena indur lejh u nkun assigurat illi hu ħajilqani. Jien illi jiena indenju, li jien illi ksirt il-liġi tiegħu. Jien il-kuxjenza tiegħi takkużani illi ma għex skont l-standard illi tani hu. Għallax kif ġa għadna fil-tweġiba tagħna, Alla huwa l-aktar qaddis u ġust
Jiġifieri Alla ma jaħmilx jobod dnub, jobod kull tip ta' ħażen u jikkundannaw u jikkastigah. U allura il-priorità l-aktar ħaġa importanti fil-ħajja tagħna, avolja forsi xut minna ma jħossuwiex, imma ċertament din hija l-iktar ħaġa importantissima li nistgħu niffaċċjaw matul omorna kollu. Huwa kif nista' nsir sewwa ma' Alla, kif nista' nsir sewwa ma' Alla, kif nista' jiena nkun naf li Alla jilqani, kif nista' neħles minn dnubieti, kif nista' jiena nsir paċi miegħu. U qegħdin hawnhekk proprjament għaliex nafu skont kif tagħna l-Iskrittura li hemm tama. Li kieku Alla keċċa l-bniedem mill-ġnien tal-Eden wara li l-bniedem irribella kontra tiegħu u allura daqshekk lemma Alla minn dakinhar stess wiegħed salvazzjoni lilna il-bnedmin. Hemm tama. Il-għaliex anke t-tweġiba li qrajna tajt li Alla huwa l-aktar ħanin u mimli grazzja. U din hija t-tama tagħna. Alla huwa ħanin. Il-bieraħ raqdu d-dar tagħna il-neputijiet tiegħi u rajtilhom 3 stejjer li qalilna Sidna Ġesu, l-istorja tal-munita l-mitlufa u tal-naġa l-mitlufa u tal-iben illi id-diżona l-missieru telaq fil-fajjis imbiet u hemmhekk berbaq kollox. U dawn il-neputijiet tiegħi bdew jgħidu l-istorja minn qabel u kienu jafuhom. U tieħu pjaċir u x'vera. Mbagħad dalgħodu ġajt mort fuqhom u għattilhom ħanna tiftakrux dawk it-3 stejjer. U qaluli the lost coin, the lost sheep, the lost son. Din hija l-istorja ta' ħajjitna li aħna li tbedna minn Alla nistgħu nduru lejh bit-tama li jilqana iva, għax Alla huwa mimli ħniena u mill-aktar grazzjuż lejna. Frattant nsibu n-nies ta' madwarna illi qishom huma mgerxin minn Alla, jridu jħarbuh, tibda tkellimhom u jaraw kif ħajaqtawlek, jibdlu s-suġġett. Għaliex? Il-bniedem qiegħed qisu qed jaħrab minn Alla. It-tweġiba hija li l-bniedem huwa mxewwex kontra Alla. Huwa mxewwex kontra qata r-relazzjoni tiegħu minn Alla u b'viltà u b'ingratitudni irid l-għotjiet tiegħu, però ma jridx lilu. Irridu nkunu b'saħħitna. Irridu li konna familja miġbura. Irridu nkunu intelligenti, irridu nkunu sinjuri, irridu kollu d-dar tagħna, l-karozza tagħna, irridu l-għotjiet tiegħu, però irridu ma rridux. U dik turi allura il-viltà tal-bniedem mitneb mhux vera, illi rridu il-barka tal-Alla, però mhux lill-Alla. U għamek forsi nibdew nifhmu is-sitwazzjoni tagħna mingħajr Alla mixejn feliċi. Però lil xi tip ta' Alla rridu nadoraw. Jekk mhux il-Alla ħaju veru li tkellimna dwaru diġà, Alla l-ħalliq ta' kollox, l-uniku Alla veru, ħanispiċċaw illi nadoraw il xi Alla ieħor. Jew Allat oħra. Fatti il-famuż romanzier Russu Dostojevski jgħid kull min iwarrab lill-Alla ikollu jinżel għal kubteħ quddiem xi idolu li jista' jkun wieħed tal-injam, tal-laħam jew tad-deb. U din hija n-nies ta' madwarna llum il-ġurnata qegħdin narawhom jinżlu quddiem dawn l-idoli tal-injam, dawn huma n-nies reliġjużi li jagħmlu xbjat minn quxa jinżlu għal kubteħ qudiemhom, jitolbuhom, hija lama tal-idolatrija, jew tal-laħam, jaduraw lill-familja tagħhom jew lil xi tfajla, għandek l-abbuż tas-sess. Imma wkoll jista' jkun tad-deb. Ħafna Maltin illum qegħdin ifittxu il-materjaliżmu bħala l-Alla tagħhom. Jridu jsiru sinjuri u ma jimpurtom xejn aktar. Din is-sitwazzjoni qegħdin li ninsabu fiha li l-mulej kapaċi wkoll jaqlana minnha, hux vera. Però rridu nibdew billi naffermaw li Alla huwa ġust. Jekk ħajsalvana b'mod ġust, mhux b'mod kapriċjuż. Alla mistax jagħlaq għajnejh ħadnub. Infatti, meta Adam tilef id-dritt li jieħu mis-siġra tal-ħajja il għaliex
ma bdiex il-Alla u kiel mis-siġra tat-tarif tat-tajjeb u tal-ħażin u din mhix ħrafa l-aħwa. Din hija li attwalment u storikament ġara fil-bidunet tal-istorja umana. Li Alla l-ħalaq il-bniedem, dak l-istess bniedem prefera jemmen il-gidba tax-xitan aktarx milli l-istruzzjoni li ta' Alla. Minn dakinhar il-bniedem tkeċċa mill-ġenna tal-art kif insejħula, mill-Eden. U allura hemm tama għalina u liet Eva għax aħna l-kollu li Eva mhux vera. Aħna l-koll razza waħda jekk aħna suwed jew sofor jew bojod aħna il-koll ġejjin minn wieħed. Umanità waħda. Umanità waħda li Alla fil-ħina tiegħu jitħassar lilna l-bnedmin avolja ixxewwixna kontra tiegħu. U allura il-Bibja tarrafna li b'sakrifiċċju wieħed, bis-sakrifiċċju tal-iben Alla, sakrifiċċju adekwat kapaċi issa nitlu f'xirka lura ma' Alla. Fih biberija miegħu. Mhux biss biberija ma illa kapaċi jagħmilna wkoll ulied adottivi tiegħu. Però kif? Bit-tixrid tad-demm, bis-sakrifiċċju. Il-Bibja tafferma ċaru tont li mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. Ma tistax timmaġina illi se tpatti għal ħażen tiegħek bit-tajjeb li tagħmel le. Tkun perfett minn twelidek, anzi mit-tnissil tiegħek sal-aħħar nifs ta' ħajtek biex Alla jilqak fuq il-merti tiegħek. Ma nistgħux nagħmluha din hija possibbli u allura huwa bit-tixrid tad-demm. Dak li ġara fuq il-Kalvarju. Meta Ġesu refa s-salib, ħareġ quddiem Pilatu u hemmhekk salbuh u hemmhekk miet u kien mitfun. Wara 3 ijiem kien irxuxtat sabiex aħna ngħixu miegħu. It-tweġiba tal-Bibja hija bid-demm tas-sostitut, bid-demm ta' wieħed li miet minn flokna. Miet minn flokna. Ħal kastik tagħna fuq innifsu aħna l-koll bħan-naġ mitlufa kulħadd sejra għal triqtu jgħid Iżajja, imma l-mulej tefa' fuq ibnu stess il-ħażen tagħna l-koll. U din hija t-tama li hemm qudiemna. Irridu allura nispeċifika biex nkunu nafu fuq xi qegħdin nitkellmu dal-għodu. X'inhu l-Evanġelu? X'inhu l-Evanġelu? Jiena ktibt tweġiba. L-Evanġelju huwa t-tħabbira illi bin Alla mibgħut mis-sema mingħand il-Missier Etern, sforz li mħabba tiegħu lejn midinbin ikkundannati, li bent Alla miet biex jinħaffru d-dubiet tagħna il-bnedmin li jafdaw fih. Biex jinħaffru d-dubiet ta' dawk li jafdaw fih. Ġesu miet minn flok dawn in-nies. Miet minn flokhom. Ħa il-kastik fuq innifsu sabiex aħna nkunu liberati. U reġa' xoxta allura għal ġustifikazzjoni tagħhom. Reġa' xoxta sabiex Alla l-Missier li mħallef ġust ikun kapaċi iħares lejk li int midneb, però li int qed tafda fi Kristu Ġesu, Alla jkun kapaċi jilliberak minn kull ħtija, jilliberak minn kull kundanna. Tkun ħieles mill-kastik minn kull piena tat-tnub. L-Evanġelu huwa l-aħbar it-tajba li tnissel ferħ kbir f'qalb kull min jilqaħħa. Waħda mill-evidenzi u x'vera temm l-Evanġelju hija jekk intix bniedem ferħan. Jekk għandek fik ferħ inkredibbli il għaliex taf illi Alla ħafirlek, hemmhekk qed temm l-Evanġelju. Hemmhekk dik hija waħda mill-evidenzi illi inti ilqajt din l-aħbar it-tajba. Illi l-anġli ħabru l-ewwel darba meta terru l-raja. Ġesu għadu kif qed jitwielet fil-Betlehem. Għalulhom inġibulkom, tibżawx inġibulkom aħbarijiet tajba ta' ferħ kbir li jkun għall-poplu kollu. Għax twellilkom illum fid-dar ta' David Salvatur li huwa Kristu il-Mulej. Hija l-istorja dwar Ġesu, l-Evanġelju hija l-istorja dwar Ġesu illi bih allura għandna mingħand Alla il-proklama ħielsa ta' ħniena sinjura. Ħniena kotrana mingħand Alla.
B'din il-ħniena aħna nsiru sewa malla. Bla merti da parti tiegħi, bla flus, bla kontribuzzjoni, bla emil tajjeb da parti tiegħi, bla ħlas jew prezz kwalunkwe. Kollu devut minħabba il-fidwa ta' Kristu fuq is-salib. Minħabba l-fatt storiku li Kristu miet fuq is-salib, daw kollha li jafdaw fih illum li huwa mqajjem minn belli mwiet u mqiegħed fuq il-leminija tal-missier, il-Bibja tgħidilna li hu kapaċi isalva għal kollox, isalva kompletament il daw kollha li bih jersqu lejn Alla. Bih bebda mod ieħor. Għalhekk Ġwanni il-Battista darbtejn fil-qari tagħna dal-għodu jgħid araw il-ħaruf tal-Alla. Xi proklamazzjoni lin-nies, id-dixxipli kellu madwaru, dawk in-nies li kienu jinġemmu madwar tam m'għamdin minnhom, m'għamdin minn Ġwanni u qed jgħallimhom. Finalment, meta jara l-Ġesu riesa araw il-ħaruf tal-Alla. Hemm hija miġbura kompletament it-tama tagħna. L-idea ta' ħaruf dal-lingwaġġ għal nies li semgħu il-Ġwanni dakinhar kienet popolari ħafna, kienet xi ħaġa li tiftihom ħafna. Għalina forsi tgħid ħaruf x'għandu x'jaqsam. Però Alla kien ilu jitkellem dwar sakrifiċċju ta' ħaruf. Il-ġimgħa l-oħra stess rajna l-istorja ta' Abraham meta kien se joqtol l-ibnu Iżak. Imbagħad il-mulej waqfu. Huma utilejn fuq il-muntanja biex da ibnu Iżak isaqsih il-missieru jgħidlu għandna s-sikkina, għandna n-nar, għandna l-ħatab. Per fejn hu l-ħaruf ta' sakrifiċċju? U l-famuża tweġiba ta' Abraham vera, il-mulej innifsu jipprovdilna l-ħaruf ta' sakrifiċċju. Għalhekk nemmnu li huwa Jahwe jire il-mulej li jipprovdi. Il-mulej li wiegħed il-ħaruf tas sakrifiċċju, Abraham kien jaf bih, in-nies li ħarġu minn ġembejh il-lut ġifieri, wara li kienu ilhom sekli ta' snin il-sira fl-Eġittu. Alla wasal biex jifdihom, biex joħroġhom minn dar il-jasar. Però lejliet il-ħruġ tagħhom, Alla qalilhom il-lejla se jgħaddi l-anġlu tal-qirda u se joqtol l-ewwel imwieled ta' kull dar li fiha ma jarax id-demm. X'demmu Alla kmandhom biex joqtlu ħaruf. U bid-demm tiegħu iċabsu il-bibien tad-djar tagħhom. Dawk id-djar li kellhom il-bib tagħhom ċappas bid-demm l-anġlu tal-qirda baqa' għaddej. Għalhekk ngħidu lejd baqa' għaddej. Ukoll il-lut li kienu mbagħad wara li għamlu t-tabernaklu, għamlu t-tempju, kienet xi ħaġa familjari għalihom illi jaraw l-annimali fosthom ħrief jinqatlu bħala sakrifiċċji mill-assessin tagħhom. Da kollu l-aħwa seħħ f'Ġesu ta' Nażaret. Għalhekk il-Bibja hija storja twila, hija storja immensa ta' kif Alla preparana sabiex finalment meta bagħat il-libnu aħna nkunu nistgħu nifhmu din l-azzjoni fenomenali tiegħu. Li l-liben etern tal-Alla sar laħam bħalna, bniedem bħalna fil-vera sens tal-kelma. Indieħes magħna, identifika l nnifsu magħna. Għaliex biex jista' jmut minn flokna. Kellu raġun Apostlu Pawl meta qal dinja kelma ċerta u tagħmel aħħar kollox, toqgħodx iddubita. Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva lil midinbin. Mhux in-nies li jidhrom huma sewwa, jew jidhrom jistgħu jillapazzaw xi ftit u jirranġaw daqsxejn u daqshekk. Imma lil midinbin. Da seħħ f'Ġesu. Ġesu illi issa narawh bħala il-ħaruf tal-Alla, araw il-ħaruf tal-Alla. X'jagħmel il-ħaruf tal-Alla? Li jneħħi id-dnub tad-dinja, li jġor fuq innifsu u jbiet lem id-dnub tad-dinja. Hija terminu wiesa ħafna d-dinja li ċertament tinkorpora lili. Li tinkorpora lilek, tinkludi lilek ukoll. Dawk kollha li ħarsu, għalhekk Ġwan qal araw dawru l-ħarsa ta' ruħkom lejn il-ħaruf tal-Alla. Għax huwa dak li jneħħi id-dnub tad-dinja. Alla jridna kemm il-darba matul l-Vanġel naraw kif Alla tkellem mis-sema
Dan u ibni l-Aziz li fih ruħi titaxxa. Dan u ibni l-Aziz isimgħu minnu. X'qalinna Ġesu? Ejjew għandi. Intom il-koll intom taqlin u mobbijin bil-ħtija, bid-dnub, bil-kundanna, bil-kuxjenza ħatja ejjew għandi u jien nisarraħkom ħudu l-madma tiegħi fuqkom u talmu minni. Isimgħu minnu jgħidilna. Isimgħu minnu. Għalhekk Alla jrid idawrilna l-ħarsa ta' ruħna lejh għaliex din hija essenzjali għas-saħħa ta' ruħna. Irridna nifhmu illi Ġesu ħa fuq nnifsu dnubietna. L-Apostlu Pietru fl-ittra tiegħu jgħid u nnifsu refa' dnubietna fuq l-għowda tas-salib. Biex aħna mejtina dnub ngħixu għall-ġustizzja, bil-ġrieħi tiegħu, bil-flagellazzjoni tiegħu, intom fiqtu. Għax kontu bħannaċ mitlufa, kulħadd sejra għal triqtu. Imma l-mulej tafa' fuqu il-ħażen tagħna il-koll. Konna qegħdin niġġerraw bħannaċ mitlufa, immissa irġajtu lejn ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Pietru qed jindirizza ovvjament il-nies li diġà ħadu din l-azzjoni dawru l-ħasa ta' ruħhom lejn Ġesu Kristu. L-awturi tat-Testament il-ġdid infatti il-ħin kollu jgħidulna dak li ġara qabel isib sens, isib sinifikat f'Ġesu Kristu. L-Eid li kienet il-festa l-aktar importanti tal-Lut, vera. Meta kien hemm ċelebrazzjoni sħiħa tal-Eid minn sena għall-oħra, minn sena għall-oħra. Pawlu finalment jgħid illi Kristu l-Eid tagħna kien is-sagrifikat. L-Eid tagħna huwa l-Passover tagħna, Ġesu Kristu. U dak illi bih nistgħu nassiguraw ruħna illi maħniex se nkunu meqruda bil-ġustizzja tal-Alla. Imma Alla jibqa' dej mhux vera. Alla jridna ħarsu lejh għaliex huwa Ġesu u Ġesu waħdu. Unikament Ġesu li għamel tpattija sħiħa sabiex ineħħi id-dnub tagħna. Araw il-ħaruf tal-Alla dan u li jneħħi id-dnub tad-dinja. Ġwanni jgħid ukoll fl-ittra tiegħu intom tafu li Ġesu der biex ineħħi dnubietna u li fih m'hemm ebda dnub. Ġesu tabba bid-dnub tagħna minn ma ċċappa sbieħ u issa dak id-dnub huwa msammar mas-salib. Ġesu huwa trionfanti fuq dak id-dnub minħabba dir-xoxt tiegħu. Bħala l-ħaruf Ġesu wkoll jifdina. Attwalment jixtrina għalih innifsu. Fid-dwa, hija il-ħlas imħallas fis-suq tal-ilsira, appena isir il-ħlas l-ilsir jinħareġ mis-suq tal-ilsira u jsir ta' xi ħadd ieħor. Meta ngħidu Ġesu fdiena qed ngħidu li Ġesu xtrana għal Alla. Xtrana għal Alla sabiex naqdu lilu. Rivelazzjoni 5 vers 9 jgħidilna li dawn fil-ġenna qegħdin jannu għanja ġdida billi qalu int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax int kont maqtul u fdejtna għal Alla b'demmek minn kull ġens u tribu u l-sien u poplu. Anke mill-poplu Malti, anke minn fostkom stess Alla kapaċi jifdikom għalih innifsu. Aktar minn hekk Alla jridna nħarsu lejn Ġesu, il-ħaruf provdut minnu stess il-għalix u għal-ħaruf li liberana mill-jasar ta' Satana. Satana huwa l-arċ għadu tal-bnedmin li jobodna u jrid iċaħħadna bil-barka tal-Alla, jrid iżomna fl-ignoranza, jrid iżomna fil-jasar tal-passjonijiet tagħna fuq, jrid iżomna pupazzi tiegħu. Frattant, Alla fimħabtu bix-xandir tal-Evanġelju qed nisimgħu dal-għodu, kapaċi joħroġkom id-dlam għad-dawl meravigliuż tiegħu. Propjament hekk qallu l-Apostlu Pawlu fl-Atti 26 vers 18. Qallu jien ħanibatek għand il-ġnus biex tiftaħ għajnejhom u ddawarhom id-dlam għad-dawl mill-ħakma ta' Satana għal Alla biex ikollhom il-maħfra tad-dnubiet u wirt fost dawk li huma imqazzin bil-fidi fija. Jiġifieri il-kwistjoni hija ta' min int? Hija taħt id-dominju ta' Satana? Jew inti taħt il-kmand ta' dak li
ħalqek fl-aħħar mill-aħħar. Ta' dak li minħabba fih teżisti. Biex dawwarhom minn Satana għal Alla. Dan huwa l-qawwa tal-Evanġelju. Meta nisimgħu l-istorja dwar Ġesu Kristu qegħdin impoġġu nafusna biex nifhmu l-imħabba ta' Alla lejn niesu. Lejn dawk kollha illi jagħtu każ l-istedina tiegħu, mhux isoddu bidnejhom, ma jagħtu każ, jirrispondu bil-fidi, billi jafdaw f'din l-aħbar it-tajba. Jafdaw mhux biss għażmien, għax għażmien nistgħu xorta waħda insofru ġufijiet u mart u xuħija u ħafna inkonvenjenzi. Imma l-għan tal-huwa mhux biss żmien imma fl-eternità wkoll. Għalhekk jgħidilna fir-revelazzjoni tiegħna dil-istampa sabiħa tad-destin etern tal-mifdija. Fejdilna illi Alla jibda biex niesu jaħslu l-biesom u jagħmluhom bojot fid-dem tal-ħaruf għal darb'oħra. Kif se nkunu preżentabbli quddiem Alla? Kif se nidhru preżentabbli quddiem Alla tal-mod u maniera li Alla jilqana bid-dem tal-ħaruf. Għalhekk huma quddiem it-tron tal-Alla u jaqduh naru lejl fit-tempju tiegħu u dawk li qed fuq it-tron jammar fosthom. Din hija l-milja tas-salvazzjoni li Alla tina. Meta Alla jintroduċina fil-preżenza immedjata tiegħu, fil-preżenza komfortabbli tiegħu, ma jkollhom qatt aktar ġuħ u lanqas ħaġġ u lanqas tiddi fuqhom ix-xemx u lanqas ebda sħana tikwi dak li bħalissa jdejjaqna u jfakkarna illi aħna qegħdin imbagħtu xi ftit jew il-konsegwenzi tad-dnubna stess. Dak ikunu affarijiet tal-passat. Għaliex? Għax il-ħaruf għal darb'oħra. Il-ħaruf li hu f'nofs it-tron jirajhom u jmexxihom lejn ejjun ħajjin ta' ilmijiet l-istess ilma li Ġesu offra lil mara Samaritana meta beda biex jgħidilha għatina nixrob. Imbagħad qaltu qas biss għandek satal u kif qed tkellimni u sebaħu dalam u Ġesu qallek kont taf. Ma qed jgħidlek għatina nixrob, kont titolbu int u kien jagħtik il-maħaj. Dan huwa l-ħaruf li kompli mexxina lejn ejjun ħajjin ta' ilmijiet u Alla jimsaħ id-dmuħ kollu minn għajnejhom. Ġdestin feliċi, ġdestin imbierek hemm lest għal dawk illi iduru lejn Alla permezz tal-medjatur illi hu tagħna. Mhux kif jgħidlek moħħok, mhux kif jgħidulek ir-reliġjonijiet tad-dinja. Afda falla u f'kelmtu. Araw il-ħaruf talla. Danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. U d-dim dal-fatti allura li smajtu sissa ma tistax taffordja fil-vessens ma tistax taffordja id il-kwistjoni tħalli għall-għada. Għattifem? Ma tistax tajt ninvestiga aktar. Biex kwistjoni kemm taf il-Bibja. Tajjeb li tkun taf il-Bibja. Tajjeb li tkun mitħla tal-Bibja u tkun sod fija. Ella xija l-verità ta' Alla. Imma l-Bibja tarrafna dwar Ġesu u int għandek x'taqsam miegħu. Hija l-kwistjoni illi Pilatu saqsa meta l-Lut qalilhom għallu għax se nagħmel b'da Ġesu li intom tgħidulu l-Kristu. U dik il-mistoqsija tiegħek x'se tagħmel bih? Ma tistax tippospon, ma tistax tħalli għall-għad, ma tistax tkun traskurat. Għaliex għax qed tkun traskurat dwar id-destin etern tiegħek. Il-Bibja tarrafna li hemm żewġ destini, xejn aktar, infern jew ġenna. Kif qal Bernanos, kull meta għax irridu nagħlqu għajnejna l-verità, dejjem nispiċċaw biex nobodu l-verità. U fiha x'tifhem. Kull meta nisemgħu l-verità ma nagħtux kasa, eventwalment qegħdin nirriskjaw li nsiru nobodu dik l-istess verità tal-Alla. Allora mistoqsija tiegħi hija għaraftu mill-qalb li Ġesu mhux smajt dwaru nofs id-dinja jew iżjed sema dwaru. Ma jfissirx nofs id-dinja hija miftija. Min hu Ġesu Kristu? Qiegħed tagħtih l-istess ġieħu nur li tagħtih l-Iskrittura tgħidilna li huwa sultan etern. Sultan mill-eternità. Sultan li der fostna.
biex jistabbilixxi s-saltna talla fostna l-bnedmin. Sultan li se jsaltana għal dejjem. Il-Bibja sejjaħlu is-sultan ta' slatin u sit is-sidien. Sultan li huwa divin. Bħalma qal Tumas meta raħlu xuxtat. Wara daħħal subaħ fil-pjagi tiegħu, fil-kustat tiegħu. Tumas qal mulej tiegħi u Alla tiegħi. Jidu naslu f'dak il-punt fejn narfuh li huwa il-feddej divin illi missu jirċievi minn għandi u minn għandek il-qima tagħna, l-adorazzjoni tagħna, għaliex huwa ħaġa waħda mal-Missier u mal-Ispiritu Santu. Huwa Alla tagħna. Alla tagħna. Mela tħallix dnubek u nuqqas tandiema ikunu r-rovina tiegħek. Toboċlek innifsek. Toboċlek innifsek. Ħares u għejx. Araw il-ħaruf tal-Alla. Danu li neħjiet bit-tad-dinja. Alla kien ilu jgħid anke permezz tal-profeti tiegħi duru lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art. Għax jien Alla u m'hemmx ieħor ħliefi. M'hemmx ieħor ħliefi. M'hemm ebda tama f'ħadd ieħor. Tgħid li ma l-Evanġelju jotta għalija u żgur jotta għalik. Jotta għalik jekk inti tarfek innifsek bħala midneb, jotta għalik. Ġesu jgħid ma ġejtx biex infejjaq lin-nies ġusti, ma ġejtx insejjaħ lin-nies ġusti, imma l-midinbin għall-indiema. Jott, tot għalik dell-aħbar, tot għalik u għall-midinbin bħalek msejkna u midjunin ma' Alla u bħalek imħabta u mtaqla bil-ħtija u l-kuxjenza tad-dnub. Li jafu li jeħtieġuha u jriduha. Jarfu li jekk se jaslu l-ġenna se jirnexxilhom biss bil-ħila ta' Kristu waħdu. Ma jiddependix minnhom jew minn bnedmin oħra midjunin ma' Alla bħalhom iżda minnu biss. Għaldaqstant daw tip ta' nies foqra u falluti fl-ispirtu tingħatalhom is-salta u s-salvazzjoni b'xejn. Billi jinvokaw lis-sit, billi isejħu lis-sit u jappellawlu biex juri ħniena magħhom. Falluti fl-ispirtu, tittarf inti fallut fl-ispirtu, fallut. Għalhekk Ġesu fil-bidunet tal-pritka tiegħu fuq il-muntanja jgħid imberkin l-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassadna smawiet. Meta taraf id-dejn tiegħek, meta taraf kif inti m'għandek xejn illi bih tista' tirrikmanda lek innifsek quddiem Alla. Hemmhekk se taraf kemm ta' bilħaq teħtieġu lil Ġesu Kristu. Se tkun fost dawk il-mifdija fil-ġenna. Hija kwistjoni ta' żmien, però tiddeċidija minn issa stess. Tilqa l-weda, il-weda ta' Sidna Ġesu nnifsu. Meta qal dak kollu li jagħtini l-Missier jiġu għandi. U min jiġi għandi jien żgur ma nkeċċiex il-barra. Żgur ma nkeċċiex il-barra. Int min int, gravi kemm gravi s-sitwazzjoni tiegħek. Għavolli tista' tkun ignorant u m'intix tifhem u forsi midneb imwebbes u vizzjuż u minn kollox. Kull min jiġi għandi jien ma nkeċċiex il-barra. U naraw il-Vangel Ġesu laqa għandu pubblikani, midinbin, prostituti, nies disonesti, laqahom, ħaffrilhom, bidilhom, trasformhom, għamilhom denji għal-saltna tal-Alla. U għalhekk qed ngħid jiena u rrid nenfasizza din illum titratenix. Toqgħodx taħsibha. Jekk inti qed toħroġ ma' tfajla, nġibu eżempju. U tfajla tibda toġbok. U tibda tgħid niżżewwiġha, nixtieq niżżewwiġha. Però min jaf x'ħajja ta' żwieġ se jkollna flimkien. Min jaf tibqax fidila miegħi 50 sena oħra. U tibqa' dejjem titratini u taħseb u tiddubita. X'jiġri? It-tfajla tixba' minnek għax tajdan
Se jipproponi li x'darba jew le. Se joffri li ċurket tal-Rusija għall-nies. Tixba minnek u tmur tfittex xi ħadd ieħor. Kull tif l-opportunità. Il-ħajja tagħna hija qasira. U ma nistgħux nibqgħu nipposponu għal dejjem. Irridu nieħdu d-deċiżjoni. Irridu nieħdu d-deċiżjoni li bija nsibu s-sinifikat tal-eżistenza kollha tagħna. Dik it-tfajla forsi tiddeċidi favur tagħha u tagħtiha ċ-ċurket tal-Rusija u tiżżewwiġha u finalment tiddiżappuntak għax tgħidli mhux il-mara li immaġinajt li niżżewweġ. U hi tiddiżappuntak u inti nista' nassigurak tiddiżappunta lilha. Però Ġesu ċertament ma jiddiżappuntanix. Duqu u araw kemm hu ħelu il-mulej. Qabel ma tesperjenza, qabel ma tipprova, qabel ma inti tersaq lejh. U taraf kemm ta' bilħaq huwa Salvatur li jaf iħenn. Salvatur li għandu kbar u żgħar, sinjuri u foqra, intelligenti u mhumiex. Nies faħxin bid-dnub tagħhom li huwa pubbliku li huwa magħruf u nies forsi huma ipokriti. Ġesu jilqahom. Però jekk tibqa' passiv, tmut fid-dnubietek. Ġesu darbek għallilhom in-nies. Għalhom jekk ma temnux li jiena hu, li jiena il-Salvatur divin illi qed inżurkom hawn fuq l-art, jekk ma temnux li jiena hu tmutu fid-dnubietkom. U ċoja tintilfu eternament. Ma ħobbx insemmi l-infern. Il-verità dwar l-infern hija kexkiexa wisq. Twerrek, tiddejjaqni, letteralment tiddejjaqni, ta' minn qalbi sewda. Ta' minn qalbi sewda meta ftakar li hawn bnedmin li minħabba l-istinazzjoni tagħhom minħabba il-nuqqas ta' ndiema se jispiċċaw fl-infern. Għax kieku forsi l-infern il-kastik jispiċċa xi darba tgħid. Almenu. U aħna narawha tant goffa esaġerata dil ħaġa li kastik għall-eternità? Kif jista' jkun għall-eternità? Għal dnubiet li għamilt fomor ta' 80 sena? Tagħmel sens. Jekk nifhmu kemm huwa qaddis Alla u kemm huwa faħxi d-dnub tagħna kontrih, kontra dak li huwa twajjeb magħna, kontra dak li għamilna fuq xbija tiegħu. Għad nifhmu iva il-kastik tal-infern għal mitlufa huwa ġust. Huwa ġust. Jekk fil-fema tal-Alla huwa ġust, jiena jkolli ngħid huwa ġust. Nitnikket. Alla nnifsu jgħid jiena ma nħux pjaċir bit-telfin tal-ħażiena. Imma aktarx li l-midinbin duru odar Iżrael. Tħallux id-dnub tagħkom ikun ir-rovina tagħkom. Fuller jgħid min jaqa' fid-dnub huwa bniedem. Mi jiftaħar bih huwa xitan. Però mi jindem minnu huwa qaddis. L-indiema tkun il-bidu ta' ħajja qaddisa ma' Alla. Meta Alla jagħtina l-indiema u jraġġana lejh u jdawwarna lejh u jirbaħna għal innifsu, tibda ħajja ta' ndiema. Fejn Alla jgħallimna nobodu d-dnub u nħobbu l-ġustizzja. Għażel il-ħajja. Fejn tinsab il-ħajja? F'Ġesu Kristu. Għażel it-tindif mid-dnubiet tiegħek. Fejn? Bid-dem tal-ħaruf. Bid-dem tal-ħaruf. L-aħħar mistoqsija li għandi hija propjament din, kemm huwa adekwat l-Evanġelju għal ħtiġijiet tiegħek? Kemm jissodisfa l-ħtiġijiet tiegħek? Għax anke jekk inti eżempju banali da, jekk inti għandek bżonn libsa. Tajjeb, għax tajt għandek bżonn libsa s-saħħa maħabba x-xitwa kiesħa u ħatmur fil-ħanut u ħassib il-libsa li tot għalik, li tiġik, tippruva, jekk inti ma toġbokx, ħatixtrija? Le, tal-li hemmhekk. L-Evanġelju u għat-tweġiba tal-Alla għal kull midneb, nista' nassigurakom li joħta għalik. Huwa suffiċenti totalment infassal apposta għalija.
Jekk huwa nfassal apposta għalija, jien bidna bħalek. Bidna b'Mafur. Aktar ma nikkontemplaw l-Evanġelju, aktar narfu l-adattament perfett tal-Evanġelju għal għada u ħaxija tagħna. Huwa dawl li jeleb id-dalma tar-raġuni tagħna, huwa paċi għat-taqlib fil-kuxjenza tagħna, huwa ferħ għall-inċertezzi ta' moħħi, huwa tama li tkeċċi d-disprament. Da kollu dan għax l-Evanġelju jippreżentali Salvatur suffiċenti b'sakrifiċċju ta' tpattija reali u Alla jaħfirli, Alla li jaħfirli għal kollox. Hekk minn stat ta' aljenazzjoni irressaq lejn Alla. Min ħati inkun illiberat, min impur insir safi u min eżiljat insir werriet ta' saltnet ismewiet. Jalla l-kol kemm aħna li qegħdin hawnhekk dalgħodu, mhux biss nilqgħu dal-Evanġelju, imma ikollna motiv biżżejjed ukoll biex inwassluh il dawk li għadhom imtaqla, il dawk li għadhom imbedin il-barra mis-salta Alla. Jalla il-Mulej jagħtina illi inwieġbu għall-istedina għas-sejħa tiegħu. Amen.